stesso giorno due discepoli erano in cammino verso Emmaus e mentre conversavano dell'accaduto Gesù in persona si accostò e camminava con loro, ma i loro occhi erano incapaci di riconoscerlo. Cristo è risorto, veramente è risorto, l'abbiamo riconosciuto allo spezzare del pane. E lungo il cammino parlavano con lui di Gesù il Nazareno, condannato e crocifisso, di lui nel quale tutti hanno sperato. Stava nel sepolcro da 3 giorni ormai, da quando ciò era accaduto, ma i loro occhi erano incapaci di riconoscerlo. Cristo è risorto, veramente è risorto, l'abbiamo riconosciuto allo spezzare del pane. Raccontarono anche di quelle donne, tornati a dire che egli è vivo, e dei discepoli che corsi al sepolcro non trovarono se non le bende, ma lui non l'hanno visto, ma i loro occhi erano incapaci di riconoscerlo. Cristo è risorto, veramente è risorto, l'abbiamo riconosciuto allo spezzare del pane. Uomini duri nel credere alla parola dei profeti, non doveva il Cristo soffrire per entrare nella gloria? E da Mosè i profeti spiego loro tutto ciò che si diceva di lui nelle scritture, ma i loro occhi erano incapaci di riconoscerlo. Cristo è risorto, veramente è risorto, l'abbiamo riconosciuto allo spezzare del pane. Giunti nei pressi del loro villaggio, egli fece mostra di volere proseguire, ma essi lo pregarono perché restasse, ed egli entrò per rimanere con loro, mentre già scendeva la sera, ma i loro occhi erano incapaci di riconoscerlo. Cristo è risorto, veramente è risorto, l'abbiamo riconosciuto allo spezzare del pane. Poi quando fu a tavola con loro, egli prese il pane, lo benedì, lo spezzò, lo diede loro, allora si aprirono i loro occhi ed essi lo riconobbero, ma lui sparì dalla loro vista. Cristo è risorto, veramente è risorto, l'abbiamo riconosciuto allo spezzare del pane. Ed essi si dicevano l'un l'altro, non ci ardeva forse il cuore nel petto, mentre lui lungo il cammino ci spiegava le scritture. E ritornarono a Gerusalemme per annunciare ai discepoli che Cristo è vivo, riconosciuto allo spezzare del pane. Cristo è risorto, veramente è risorto, l'abbiamo riconosciuto allo spezzare del pane. Cristo è risorto, veramente è risorto, l'abbiamo riconosciuto allo spezzare del pane.
Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Missier Qaddis fil-mixja tal-ħajja tagħna bħad-dixxipli ta' Emmaus aħna wkoll niddiskutu, aħna wkoll nitlewmu jkollna xi ngħidu. Ħafna drabi minħabba d-delużjonijiet tal-ħajja. Nitolbuk biex tibatilna lilna wkoll barrani li jimxi magħna biċċa triq biex jispjegalna l-Iskrittura. Nitolbuk Missier Qaddis ibatilna lil xi ħadd li jerġa' jaqra l-ġrajiet tal-ħajja tagħna bl-għajnejn tiegħek. Li jagħtina dawl tal-Ispirtu tiegħek biex inkunu nistgħu nifhmu dak li jiġrilna mhux biss b'moħħna u b'qalbna, imma xi ftit ukoll b'moħħok u b'qalbek. Għatina Missier li nilqgħu lil barrani fid-dar tagħna, kif id-dixxipli ta' Emmaus laqgħu lill-ibnek Ġesu. Għatina wkoll li nagħmlu l-esperjenza tal-qsim tal-ħobs miegħu biex narfuh. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dakinhar stess fl-ewwel jum tal-ġimgħa ġara li tnejn mid-dixxiepli kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 11 kilometru bogħod minn Ġerusalemm. Jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma u jitħattu u jitkixfu bejniethom, Ġesu innifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Imma jnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. U hu qalilhom: x'intom tgħidu bejnietkom intom u mixja? U huma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa wieġeb u qallu: inti waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx x'ġara hemmhekk f'dawn il-jiem? X'ġara? staqsihom Ġesu. Qalulu: dak li ġara lil Ġesu ta' Nazaret, li kien profeta setan fl-emil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu, kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud min-nisa tagħna ħasduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li derulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa, imma lilu ma rawhx. Qalilhom Ġesu: kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti, u ma kellux il-Messija ibati dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fuqu fl-Iskrittura. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin, huwa għamel ta' birruħu li hu kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġeluh jibqa' magħhom u qalulu: ibqa' magħna, għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobs, qal il-barka, qasmu u tawulhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh. Iżda hu qab minn qudiemhom. U wieħed lil ieħor bdew jgħidu: ma kienitx imkebsa qalbna ġewwa fina huwa jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Dak il-ħin stess qamu u reġgħu lura Ġerusalemm,
Hemm sabu l-11 u lil sħabhom miġbura flimkien. U dawn qalulhom, il-mulej qam tassew u der lil Xmon. U huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Il-lejla tajba lil kulħadd illum il-Knisja toffrilna Vanġelu magħruf il-kol kemm aħna nafuh smajnih kemm il-darba. Vanġelu illi jista' jiġi interpretat b'diversi modi għax huwa verament għajn ta' ilma illi qatt ma taqta. U tipprova tifhmu kemm tifhmu dejjem hemm xi ħaġa oħra x'tifhem. U kull darba li tisimgħu dejjem tifhem u tisma' xi ħaġa ġdida. Dan il-Vanġelu nistgħu pereżempju ninterpretawh bħala l-ewwel Ewkaristija, l-ewwel quddiesa li Ġesu jagħmel wara l-aħħar ċena, wara twaqqif tal-Ewkaristija. Għax jekk ninnutaw għandna id-diversi passi li nagħmlu f'kull quddiesa. Għandna l-eżami tal-kuxjenza, id-dixxiepli li qegħdin jiddiskutu bejniethom, jirriflettu fuq dak li għaddew minnhom, għandna il-mument ta' smih tal-kelma talla, Ġesu li jidħol f'nofshom u jispjegalhom il-kelma, għandna il-mument tal-qsim tal-ħobs tal-Ewkaristija, meta jidħlu d-dar u Ġesu jbierek, jaqsam u jagħti l-ħobs, u għandna l-mument tal-missjo, meta jerġgħu lura huma mibgħutejn, il-morru fil-paċi ta' Kristu, jerġgħu lura lejn Ġerusalem, lejn dik il-belt li minna jkunu ħarbu. Però l-lejla jien fil-qosor hekk nixtieq illi nieħdu dan il-Vanġelu b'mod esperjenzjali, nippruvaw nifhmu ftit kif jolqotna lil kull wieħed u lil kull waħda minna b'mod personali, mod familjari fil-familja tagħna, forsi miġburin fil-familja flimkien il-lejla. Ekku nixtieq li nidentifikaw ruħna ma' dawn iż-żewġ dixxiepli ta' Emmaus. Il-Vanġelu jistedinna biex nagħmluha din l-identifikazzjoni. Għaliex wieħed isemmih bismu, wieħed kien jismu Kleofa u liħor ma jsemmix ismu, sallu qegħdin jagħmilha kemm il-darba biex aħna nkunu nistgħu nidentifikaw ruħna ma' dak li m'għandux isem. Aw min jgħid li kienet koppja, kien raġel u mara jista' jkun. Allura iktar nistgħu nidentifikaw ruħna bħala koppja illi bħal dawn ukoll bħal dawn id-dixxiepli qegħdin f'mixja. U li min il-mixja li qegħdin fiha? L-mixja tal-ħajja. Kull wieħed u kull waħda minna għaddejjin f'mixja. U bħal dawn id-dixxiepli għandna skop f'din il-mixja. Forsi l-iskop tagħna hu bħalissa li kemm jista' jkun nippruvaw neħilsu mid-diffikultà tal-virus. Forsi l-iskop tagħna hu li kif tgħaddi din il-burraxka inkomplu xi pjan jew xi proġett li għandna. Kull wieħed u kull waħda minna għandu pjan, għandu proġett. Forsi għandna proġett ta' familja flimkien, pjan flimkien x'nistgħu nagħmlu, x'se nagħmlu. Bħalma kellhom dawn id-dixxiepli. Il-pjan tagħhom kien li jmorru lura lejn Emmaus. Aħna wkoll f'din il-mixja kultant inħossu l-pejs tad-diffikultajiet id-dwejjaq. Il-Vanġelu jgħidilna li Ġesu induna li dawn għajnejhom kienu miksura, li kienu mdejqa fl-espressjoni ta' wiċċhom. Ukoll bħal dawn id-dixxiepli aħna jiġrilna li nispiċċaw kultant niddiskutu, nitkellmu bejnietna. Imma mhux biss nitkellmu b'mod seren u tranquill, imma kultant nillatikaw bejnietna, bħalma kienu qegħdin jagħmlu dawn id-dixxiepli. Il-Vanġelu jgħidilna saħansitra illi kienu qegħdin jippritkaw lil xulxejn, bħal ma jiġrilna aħna ħafna drabi, kemm nippritkaw lil xulxejn. U il-Vanġelu jagħtina wkoll x'nifhmu li qishom kienu prietki għal xejn. Hekk jiġu f'moħħi l-ħafna prietki li kultant il-ħafna twissijiet ċanfir li kultant nagħmlu lil xulxin fil-familja. U li kultant jew ħafna drabi jkun għal xejn. Il-Vanġelu jgħidilna wkoll li dawn kważi kienu qegħdin igaru il-kliem lil xulxejn, jitfgħu il-kliem lil xulxejn, jiġifieri qegħdin proprju jiġġieldu bil-kliem. Kemm il-darba tiġrilna aħna wkoll fil-familji tagħna.
Allura dawn id-dixxipli ta' Emmaus jixbħu ħafna lilna, jew aħna nixbħu lilhom. Nixbħu lilhom ukoll għaliex għax il-problema tagħhom li minħabba fiha kienu qegħdin jiddiskutu jiġġieldu kienet delużjoni. Delużjoni. X'jiġifieri delużjoni? Inti tkun qiegħed tistenna xi ħaġa u din il-ħaġa ma tiġrix. Jew tkun qiegħed timmira lejn xi ħaġa u tispiċċa biex issib ostaklu, issib tfixkejl u ma tistax tkompli. Id-delużjoni ta' dawn id-dixxipli kienet kbira kif tafu intom, dawn kienu ħallew 3 snin qabel il-familja tagħhom, ix-xogħol tagħhom, il-pjaniet u l-proġetti tagħhom biex imorru wara dan il-Messija, wara dan Ġesu, li minn għal-jom kien se jkun dak li imexxi l-poplu ta' Iżrael, jirbaħ lir-Rumani, jkeċċihom mill-art tagħhom, ma jibqgħux skjavi l-siera ta' dawn il-barranin u jsiru huma sidin tagħhom infushom. Tant temnu f'dan il-proġett tal-Messija li ħallew kollox u marru warajh. Issa spiċċaw delużi, dak li kienu qegħdin jistennew ma seħħx. Jew nippruvaw niġbru ftit fid-delużjonijiet ta' Kleofa u ta' sieħbu jew saħibtu, id-delużjonijiet tagħna. U din id-delużjoni tidher ċara anke fil-mod ta' kif itkellmu ma' Ġesu. Jgħidulu aħna konna nittamaw, hekk jgħidulu lil Ġesu. Aħna konna nittamaw li hu se jkun dak li jkun il-mexxej ta' Iżrael. Jiġifieri jekk aħna konna nittamaw issa m'għadniex nittamaw. Hekk ejju indaħlu ftit fija din l-esperjenza tal-frustrazzjoni, tad-delużjoni, tal-falliment, tan-nuqqas ta' tama ta' dawn id-dixxipli, il-frustrazzjonijiet tagħna. Aħna konna nittamaw u issa m'għadniex nittamaw. U minħabba l-frustrazzjonijiet aħna nispiċċaw niġġieldu bħalma ġralhom dawn iż-żewġ dixxipli. Mexjejn imma qegħdin jiġġieldu. Imma x'jiġri? Jiġri li huma u mexjejn, huma u jiddiskutu, huma għaddejjin minn dan il-mument ta' frustrazzjoni kif forsi nista' nkun għaddejjien jew int f'dan il-mument, jiltaqgħu ma' xi ħadd li jibda miexi magħhom. Huma kienu qegħdin jitbedu minn Ġerusalemm sejrin lejn Emmaus. Mexjin 12 kilometru, 11 kilometru, mixja twila mhux ħażin, mixja li tajjejk. U fl-istess ħin immaltaqgħu ma' dan ir-raġel li aktarx kien sejr Ġerusalemm. U jibda miexi magħhom, allura jdawwar it-triq. Jibda miexi magħhom. Dan ir-raġel li huma jqisuh bħala barrani. U x'jagħmel dan ir-raġel? Interessanti l-kliem tal-Vanġelu ta' San Luqa. Dan ir-raġel jibda miexi magħhom, jismagħhom l-ewwel qabel kollox. Jibda miexi magħhom fit-triq. U jistaqsihom għalfejn qegħdin tħossukom b'dan il-mod. X'għandkom? X'inhi l-problema? Għalfejn qegħdin tiddiskutu? X'inhi d-delużjoni, il-mistoqsija li jagħmel dan ir-raġel li huwa barrani li jibda miexi magħhom. U jibdew jirrakkontawlu. Iż-żewġ dixxipli jibdew jirrakkontawlu. Kif nistgħu nibdew nirrakkontaw aħna lil xi ħadd li niltaqgħu miegħu fit-triq tagħna u nittamaw li insibu għajnuna fih. Jew inkella sempliċement biex niftħu qalbna ma' xi ħadd. Jew forsi ġieli nagħmluha fit-talb. Niftħu qalbna fit-talb mal-mulej u ngħidulu dak li aħna għaddejjin minnu, il-frustrazzjonijiet tagħna, id-delużjonijiet, il-fallimenti. U jibdew jgħidulu illi għalulu inti waħdek il-barrani illi ma smajx ġara f'Ġerusalemm kif Ġesu ta' Nażaret ġie maqbud, maqtul, mitfun, imbagħad ikomplu. Jgħidulu u n-nisa tagħna marru wara li miet wara 3 ijiem marru jfittxuh fil-qabar u ma sabuhx. U mhux biss iltaqgħu ma' xi anġli li qalulhom li hu ħaj imma lilu ma rawhx. Interessanti. Għax dawn jirrakkontawlu il-ġrajja ta' Ġesu imma bħala falliment, bħala frustrazzjoni. Saħansitra jirrakkontaw anki l-istess fatt tal-qawmien, il-qabar huwa vojt m'għadux hemm, jinterpretaw ukoll il-kliem tal-anġli, jgħidulu lil Ġesu li ma kinux jafu minnu, illi l-anġli qalulhom li hu ħaj imma jibqgħu fid-dlam, jibqgħu fl-għama.
U dan u li jiġri ħafna drabi lil kull wieħed u lil kull waħda minna fil-ħajja tagħna. Meta naqraw l-esperjenzi tal-ħajja tagħna, id-delużjonijiet tal-ħajja tagħna bil-moħħ tagħna biss, bl-intelliġenza tagħna biss. Meta nippruvaw flimkien noħorġu b'soluzzjoni, insibu b'soluzzjoni weħidna. Jistgħu jkunu diffikultajiet, frustrazzjonijiet ta' relazzjoni, jistgħu jkunu delużjonijiet ekonomiċi, jistgħu jkunu diffikultajiet bħalissa marbutin max-xogħol, jistgħu jkunu diffikultajiet marbutin ma' tfal f'dawn il-momenti li qed ngħixu. Żgur li kull familja li qed tisma' għandha d-delużjoni tagħha, għandha d-diffikultà tagħha. U żgur li f'kull familja nippruvaw insolvu bejnietna dawn id-diffikultajiet. Hekk forsi jkun hemm bżonn ta' dan il-barrani li nistiednu. Hekk tista' tkun persuna oħra li tista' tgħin nħarsu lejn ir-realtà tagħna, lejn id-delużjoni tagħna imma b'għajnejn oħra, b'mod ieħor. Jekk dan il-barrani jkun Ġesu, ħafna ħjar, ħafna isbaħ. Hekk nixtieq ngħidilkom xi ħaġa interessanti. Biex Kleofa li dar fuq Ġesu qallu inti waħdek il-barrani li ma tafx ġara hawnhekk, li ma tafx ġara hawnhekk. Uża kelma tassew sinifikattiva. Il-kelma li uża para oikes bil-Griek, para oikes. Aktar milli hija aġġettiv inti barrani, hija verb. Inti waħdek illi qiegħed ħdejna u qed toqgħod magħna, imma m'intix minn hawn, hekk rid jgħidu. Inti waħdek illi qiegħed ħdejna bħalissa qed toqgħod magħna imma m'intix minn hawn. U jekk intom tirriflettu ftit, din il-kelma para oikes hija fl-oriġini tal-kelma parroċċa, tal-kelma parrokkja. Il-parrokkja hija para oikes. Hija dak ix-xi ħadd illi qiegħed magħna imma mhux minn hawn. Qiegħed ħdejna, joqgħod ħdejna imma mhux minn hawn. U dak il-barrani li jista' jagħti dawl differenti fuq id-dialogu jew aħjar fuq id-diskussjoni bla frott li tkun għaddejja bejnietna fuq xi delużjoni. Xi fisser dan fi kliem iktar sempliċi. Nagħmlu mod li għandi problema b'xi ħadd mit-tfal żgħażagħ. U jiena u r-raġel jew jiena u l-mara nippruvaw niddiskutu fuqha b'kull mod. U nippruvaw narawha minn kull mod, minn kull anglu. Imma dejjem nibqgħu f'diskussjoni ta' nies l-ewwel qabel kollox li huma mimsusejn fl-emozzjoni tagħhom għax qegħdin qrib ħafna tal-persuna, allura jistgħu jaraw dak li qed jiġri sa ċertu punt, b'mod li mhux oġġettiv, jaraw biss biċċa, imma mhux biss. Ħafna drabi iħossuhom maqfulin u impotenti fil-fatt li kważi jħossuhom li ma jistgħu jagħmlu xejn. Semmejn eżempju sempliċi, jistgħu jkunu 1000 eżempju ieħor. Ftakru fid-delużjonijiet li għaddejjin minnhom bħalissa. Meta aħna nippruvaw nieħdu l-viżjoni ta' xi ħadd ieħor li huwa barrani, li huwa maqluh mis-sitwazzjoni li qed ngħixu aħna, ikun jista' jagħtina il-verżjoni tiegħu, il-mod tiegħu ta' kif jaqra l-istorja, ħafna aħjar jew li ikompli fejn aħna forsi ħallejna barra u ma rajniex f'dik l-istorja biex aħna nkunu nistgħu tassew naffrontawha b'mod sħiħ. U dan il-barrani minn din is-sitwazzjoni tagħna ikun jista' jgħinna iktar daqskemm ikun jara l-affarijiet, daqskemm ikun qiegħed iħares lejn l-esperjenza li għaddejjin minnha bl-għajnejn ta' Alla. Interessanti dan ir-rol, din il-funzjoni tal-parroċċa. Il-para oikes, dak li qiegħed ħdejna
imma li huwa barrani, li joqgħod ma' huwa barrani u li jista' jagħtina viżjoni oħra, jista' jagħtina għajnuna oħra, jista' jagħtina enerġija oħra. Jista' jiġi għandna kif fil-fatt imbagħad jagħmel Ġesu dan il-barrani li jmur fid-dar, jiċċelebra l-Ewkaristija fid-dar biex il-preżenza ta' Ġesu tinħass hekk illi l-familja jkollha lena sħiħ. U allura Ġesu jibda jispjega. Ma joħodux magħhom, ma jirrabjax magħhom, kull ma jgħidilhom Ġesu kemm għandkom qalbkom ibsa biex temnu. U jgħidilhom ukoll kemm intom boloħ, mhux biss tqal biex temnu, ma kemm intom boloħ. Kif jiġrilna ħafna aħna meta ngħaddu minn esperjenzi ta' delużjoni bħalma ddew id-dixxipli ta' Emmaus. X'jiġrilna? Nibdew naraw dik biss. Dik l-esperjenza li nkunu għaddejjin minna d-diffikultà li tmissna li tolqotna, nibdew isa ssejrin nuċċali li permezz tiegħu naraw ir-realtà kollha tal-ħajja tagħna. U jerġa' dak li jkun jiġrilna, dak li jkun ġralna, narawh kif jidrilna aħna biss, skont il-kapaċità tagħna, skont l-esperjenza tagħna biss. U allura Ġesu x'jagħmel? Ġesu jagħti l-verżjoni ta' Alla, jagħti l-verżjoni tal-kelma tal-Alla fuq il-fatti. Il-fatti huma kollha minnhom. Jekk għandek ibnek jieħu droga, hija verità li ibnek jieħu droga. Il-fatt dak hu, jekk il-qabar vojt, dak hu fatt illi l-qabar vojt. Jekk il-Lot u r-Rumani qabdu lil Ġesu sawtuh qatluh, dak hu fatt. Imma x'differenza jagħmel dan il-fatt? Meta Ġesu jispjega dak li ġara permezz tal-Iskrittura u jibda minn Mosè. Għalilna sal-Luqa, Mosè u l-profeti jurihom lid-dixxipli dak kollu li kitbu fuqu. Dan kien metodu ta' kif l-istudjużi Lut, ir-rabbini Lut kienu jispjegaw l-Iskrittura. Minnu imur fil-komunitajiet huwa l-metodu tal-iskrutazzjo. Għalhekk nagħmlu l-iskrutazzjo fil-komunitajiet. Nippruvaw nifhmu l-Iskrittura permezz tal-Iskrittura. Ġesu jifhemhom dak li ġara, dak li fil-fatt kien ġara lilu u xekkaxu kien il-persuna u kien is-suġġett prinċipali, ifhemhom dan kollu permezz tal-Iskrittura, permezz tat-Toraħ, il-kitbiet ta' Mosè, in-nebijim, il-kitbiet tal-profeti u l-ketubim, il-kitba tal-erf. Permezz ta' din il-metodoloġija Ġesu jispjega, jagħtihom il-viżjoni iktar għolja, jispjega dak li ġara u dak li għaż-żewġ dixxipli ta' Emmaus kien sempliċement falliment. U x'jiġri? Ġesu laqa lid-dixxipli ta' Emmaus, fetħilhom daru, fetħilhom qalbu, u allura dawn x'inħassewhom mill-qowejn, x'inħassewhom mifhumejn, x'inħassewhom mejjunejn, x'għamlu dawn? Laqgħuh f'daru. Għamel ta' bir-ruħu se jibqa' sejjer il-bot, jgħidilna l-Vanġelu. Imma lil Ġesu laqgħuh. Hekk meta aħna nagħmlu esperjenza tal-kelma ta' Alla li tagħti dawl fuq l-esperjenzi tal-ħajja tagħna, fuq id-diffikultajiet u l-fallimenti tal-ħajja tagħna. Meta aħna nħossuna mill-qowejn tas-sew minn Ġesu fih dan il-missier bħal dak id-dixxiplu li jpoġġi rasu fuq sider Ġesu hekk inkunu aħna, meta aħna nindunaw li aħna daqshekk eżies għall-qalb ta' Ġesu, allura niftħulu qalbna u nħalluh jiġi jaqsam il-ħobs magħna u tagħmel sens kbir l-Ewkaristija. U narfuh tas-sew fil-qsim tal-ħobs. Narfuh tas-sew li hu dak li kontinwament jagħti lilu nnifsu. Inkunu għexnija fuq il-ġilda ta' ġisimna din ir-realtà. Tani lilu nnifsu fil-kelma. Huwa ħaj u qiegħed jagħtini lilu nnifsu fil-ħobs. U għalhekk jgħid Ġesu fil-Vanġelu ta' Salluqa. Għaliex jgħid Ġesu? Għax m'hemmx bżonn tal-preżenza fiżika ta' Ġesu fil-ħajja tagħna llum bħala Kristjani, ma ninsewx li Salluqa qiegħed jikteb għal Lut u għal pagani tat-tielet ġenerazzjoni, għal Kristjani li ma kinux jiftakru lil Ġesu, li ma kinux jiftakru lill-Apostli.
Għal dawk li l-preżenza ta' Ġesu fiżika ma kellhomx il-possibilità li jiltaqgħu magħha. U allura San Luqa jgħidilhom u lilna li m'għandniex għalfejn niltaqgħu mal-persuna fiżika ta' Ġesu. Għax Ġesu huwa preżenti fil-ħobs, għalhekk jgħid Ġesu. Ġesu huwa preżenti fil-qsim tal-ħobs. Ġesu huwa preżenti aħna u naqsmu flimkien il-kelma tal-Alla. Kien preżenti u ma ndunawx bħalma jiġrilna aħna wkoll illum ħafna drabi, aħna u naqsmu l-kelma ma nindunawx bil-preżenza tiegħu, imma aħna wkoll nistgħu ngħidu, aħna wkoll nistgħu nagħmlu dik l-esperjenza illi dawk iż-żewġ disċipli jaqsmu flimkien li ma kienet din l-esperjenza. Ma kienitx imkebsa qalbna ġewwa fina huwa u jkellimna u jispjegalna l-kelma, huwa u jispjegalna l-Iskrittura. Jew nitolbu lil mulej biex aħna wkoll ikollna ċans fil-mixja tal-ħajja tagħna, aħna wkoll mexjin il-kol kemm aħna. Min diġà mexa ħafna, min għadu qed jibda, min mexa biċċa sew, min forsi wasal fl-aħħar, forsi ma nafux li wasalna fl-aħħar tal-mixja. U min forsi jaf li t-tmiem qiegħed joqrob għax iż-żmien għadda, imma aħna fejn aħna fil-mixja. Nitolbuh lil mulej Ġesu biex niltaqgħu ma' dan il-barrani, ma' din il-kelma, ma' dan l-anġlu, ma' dan l-angelos, dan il-mibgħut ta' Alla, illi jgħinna naqraw, jgħinna ngħixu l-esperjenzi tal-fallimenti tagħna, tad-delużjonijiet tagħna, ma mhux biss, l-esperjenza kollha tal-ħajja tagħna fid-dawl tal-kelma tiegħu. Jgħinna naraw dak li jiġrilna mhux biss minn isfel kif naraw aħna, imma wkoll minn fuq bl-għajnejn tiegħu. U jagħtina wkoll li nagħmlu esperjenza tal-laqgħa sħiħa miegħu fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Imbagħad bħad-dixxipli ta' Emmaus, mimlijin qalbna mkebsa bil-kelma tiegħu, mimlijin bil-qawwa u bl-enerġija tal-ħobs maqsum tal-Ewkaristija, nerġgħu immorru lura fil-post minn fejn ħarabna, Ġerusalem. Dak li jbeżżana ma jibqax ibeżżana, daw jerġgħu lura Ġerusalem. Jerġgħu jmorru propju fil-post minn fejn ħarbu. Hekk isibu lilhom infushom, jerġgħu isibu l-eruq tagħhom li tolbuk mulej biex lilna wkoll li smajna l-kelma tiegħek illum tatina li nagħmlu din l-esperjenza. Tatina l-grazzja li l-kelma tiegħek tkun id-dawl tal-ħajja tagħna, li l-Ewkaristija issir l-ikel ta' veru, mhux tar-riti ta' veru tal-mixja tal-ħajja tagħna. Amen. All at once he walked beside me, like he'd been there all along. Not a stranger, but a father who can sense when something's wrong. And he answered all my questions, and he understood my fears that somehow vanished now that he was here. Can't you see who walks with you? Can't you hear who speaks your name? Can't you feel something stirring in your heart? How his words ring strong and true, like a once familiar strain. Can the path we follow from now on
same. I couldn't bear for him to leave me, so I begged him, please to stay, spend the evening, a few moments before he went his way. Then like a host he stood and blessed me, broke the bread and poured the wine. Then I knew there was something there I recognized. Yes, I can see who walks with me. I can hear who speaks my name. I can feel something stirring in my heart. How his words ring strong and true, like a once familiar strain, and I know I'll never be the same. I can see, and from that moment in time, I felt the emptiness subside, and all the wonder of creation shining through. And for the first time in my life, I really looked into his eyes and saw eternity, and suddenly I knew. Yes, I can see who walks with me. I can hear who speaks my name. I can feel something stirring in my heart. How his words still ring strong and true, like a once familiar strain, and I know I'll never be the same. I can see. I can see. I can see.